Il-jum ta' tnejn kien iddominat minn stennija kbira għal vot dwar l-Unjoni Ċivili, stennija li ħafna esprimewha permezz tas-siti soċjali. Ħafna bidlu r-ritratt tal-profil tagħhom fuq Facebook biex jimmarkaw dan il-jum u oħrajn tkellmu dwar iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla fi Pjazza San George fejn se jkun hemm uħud mill-aqwa artisti biex jiċċelebraw din il-kisba storika. Fost il-persuni li kkommentaw fuq Twitter jew Facebook kien hemm it-tenur Joseph Calleja, il-kantanta Ira Losco, politiċi, preżentaturi u esponenti internazzjonali favur l-ugwaljanza u drittijiet ta' persuni LGBTI. Kien hemm vuċijiet favur il-liġi mill-Partit Nazzjonalista wkoll, hekk kif xi persuni użaw Twitter biex jesprimu n-nuqqas taqbil tagħhom mat-tmexxija tal-partit. Karl Guder esprima x-xewqa li l-partit tiegħu il-Partit Nazzjonalista għamel iktar għall kisba ta' dan il-jum storiku. Dan fil-waqt li mmarka l-importanza ta' din il-liġi. Miegħu qabel l-eks kandidat tal-Parlament Ewropew Edward Demikoli fejn saħaq li l-Partit Nazzjonalista jinsab fuq in-naħa ħażina ta' din l-istorja. Il-membru tal-Eżekuttiv Jean-Claude Mikallef ukoll esprima l-qbil tiegħu ma' din il-liġi.